Waqt li nħarġet sejħa oħra urġenti għad-demm ta' tip O positive u A positive, kru ta' One News żar iċ-ċentru tal-għoti tad-demm fi Gwardamanġa biex isegwi l-andament popolari f'dan ir-rigward. Waqt li konna hemm Caroline Kassar, senior nurse, spjegatilna li sal-4 filgħodu kien hemm bżonn għal kwantità kbira ta' demm. Dal-għodu żbaħna li għandna bżonn 98 borza O positive u 87 borza A positive. Jiġifieri jekk ma jiġux id-donaturi bej illum għada u pitada ħajjifqu l-operazzjonijiet ġol-isptarijiet tagħna. Ħadna wkoll il-kumment ta' wħud mid-donaturi li kienu qed jagħtu d-demm dak il-ħin. Il-kol tkellmu dwar is-sodisfazzjoni li jġib miegħu loti tad-demm filwaqt li wħud minnhom spjegaw kif minkejja li jibżgħu mill-labar xorta waħda jagħmlu dan il-ġest nobbli. Ħosni tajba ħafna u ħaġa tajba, ġifieri m'hemmx id-dbatija xejn, ġifieri f'nofsija toħroġ u tidħol, kull ma trid tixrob ftit ilma. Jekk tibża mill-labra tħares u ġifieri jiena qatt ma nħares meta jidħal il-labra. Nħares in-naħa l-oħra ma tħoss kważi xejn. Fine, though I'm terrified of needles, it was all right and they made me feel very safe. Donatriċi oħra kienet ħaddiema tad-Dipartiment tal-Patoloġija tal-Isptar Mater Dei li spjegat kif fuq il-post tax-xogħol tagħha kontinwament jissuġġerixxu lin-nies biex jagħtu d-demm. Mater Dei Hospital ġol Pathology Department u kuljum aħna nagħmlu testijiet ta' pazjenti u kuljum id-domanda nindunaw kemm jolja d-domanda għax ir-riżultati li noħorġu aħna fejn kien hemm id-demm baxx ifisser li dawk għandhom bżonn id-demm. Iċ-ċentru fi Gwardamanġa se jkun qed jestendi l-ħinijiet tal-ftuħ tiegħu għal ħamis u l-ġimgħa biex bekk il-ħinijiet tal-ftuħ se jkunu bejn it-8 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija. Kull informazzjoni addizzjonali għandha tinkiseb minn fuq il-website taċ-ċentru jew billi ċempel fuq in-numru 7930 7307.